Lorna Xkembri, il-kap tal-iskola li tlieta li għadda sfat aggredita minn nanna ta' student fil-Birgu, qalet li ma tistax tifhem x'wassal lil mara sabiex taqbadha minn xara, tkaxkara mal-art u ttija bil-pon u bis-sieq. In-nanna li għandha 47 sena u li jisimha ma jistax jixxandar bordni tal-qorti, instabet ħati li aggrediet lil Xkembri u ġiet immultata 4,000 euro u kundannata sentenza ta' ħabs sospiża. Fi stqarrija, l-Unjen tal-Allima l-MUT tat id-dettalji dwar l-aggressjoni li seħħet fil-konfront tal-kap tal-iskola. Ingħati li l-inċident seħħ ftit wara l-10 ta' filgħodu, meta Xkembri kienet bil-qiegħda titkellem fuq it-telefon fl-uffiċċju tagħha. Ingħati li l-mara daħlet fl-uffiċċju tagħha u qalet biss illi kienet in-nanna ta' student. Minnu fih tennit il-kliem ħadd ma jgħajjat mat-tifel u bla ma tagħta ċans tipprova tifhem u twieġeb. Qabditha minn xara u kaxkrita mal-art fejn fil-waqt li baqgħet iżomma minn xara bdiet ittija ħafna daqqiet bil-pon u bis-sieq. Kien hawn li membru mit-tmexxija tal-iskola u handyman intervjenew biex iwaqfu lill-aggressur illi wara ġiet skortata l barra mill-bini. Hawnhekk intalbet ukoll l-assistenza tal-pulizija fil-waqt li minnu fih ġiet ukoll l-ambulanza li ħadet lis-Sinjura Xkembri l-isptar minħabba l-ġrieħi u l-uġigħ. Hija ħarġet mill-isptar it-tlieta filgħaxija wara sensiela ta' testijiet u wara li ngħatat il-kura medika. Il-kap tal-iskola sostniet mal-MUT illi hija ma tafx lill-aggressur fil-waqt li kemm hi u kemm l-edukaturi dejjem ħadu ħsieb lill-istudent ikkonċernat. Għaldaqstant qalet li ma tistax tifhem x'wassal għal din l-aggressjoni. Is-Sinjura Xkembri tat tħajr lil kull min kien ta' sostenn, inkluż lil membri tal-istaff, il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, lill-Pulizija u t-tim mediku li assistija.